Eroj ta' żmienna. Hekk iddiskrivit lid-donaturi tad-dem il-President Marie-Louise Colejro Preca. Nies li bid-donazzjoni tagħhom direttament isalvaw il-ħajjiet ta' ħaddieħor. Dan f'attività msejħa Festa Donaturi tad-dem li telet is-sibt mid-9 ta' filgħodu sa 3 ta' wara nofsinhar quddiem l-Isptar San Luqa. Dan fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Loti tad-dem. Hemmhekk in-nies setet tmur tagħti d-dem filwaqt li tgawdi minn spettaklu ta' kant, sfin, arti u oħrajn. Hawnhekk iltqajna ma' Eżeo li minn mindu ġie naturalizzat Malti 35 sena ilu kull 3 xhur tad-donazzjoni tad-dem. November hemm il-birthday tiegħi u fuq il-gazzetta rajt li hemm advert li issa nsejt eżatt ma hemm miktub xi ħaġa hekk li fil-żmien tal-birthday tiegħek tirriċievi ħafna regali. Dil darba tagħti inti regali għal xi ħadd ieħor. B'hekk laħaq il-116 il-donazzjoni. Għalilna li minn prova ta' darba baqgħet xi ħaġa regolari. Żied jgħid li persuna li għandha bżonn tagħmel operazzjoni teħtieġ ħafna dem. Għaldaqstant l-appell tiegħu. Biex jiġu u jagħti l-dem dal-jista, basta li jiġu għaw hemm il-Sur Tony Mikallef mal-istaff tiegħu kollu, il-ġurnata kollha kuljum, inklużi Sunday, Santa Maria, Christmas, New Year, dejjem. Jiġu għaw u jisu familja, verament. Il-President selmet ukoll il-Doris Mallija, mara tal-familja li tat 105 donazzjonijiet, eżempju tajjeb għan-nisa kollha. Kienu diversi dawk li ġabu l-tfal tagħhom magħhom biex jitrawmu fi spirtu tal-truizmu permezz fost l-oħrajn tal-loti tad-dem. Bħal Paul li ilu għal dawn l-aħħar 34 sena jagħti d-dem u issa l-platelets. Ħafna minn għandu bżonn, naħseb u maġġat li ma tixtiex bil-flus. U wkoll kellu l-appell tiegħu. Li jagħtu ma jgħodux jibżgħu ma fiex tibża, asħox xejn.